12 ta' Ottubru San Serafim minn Montegranaro, reliġjuż, għex bejn l-1540 u l-1604. Dan il-qaddis kien iben Bennejf Ajjar minn Montegranaro fil-marx ta' Ancora u nnifsu kien qed jistenna li jikber biex bħal ħuh akbar minnu jieħu s-sena ta' missieru, imma sa dan it-tant kien qala xi ħaġa tal-flus jira n-naċ fraħal fil-qrib. Mal-mewt ta' missieru u kien imsejjaħ lura d-dar u ħuh akbar minnu li allura issa kien beda jaħdem miegħu jgħinu fil-bini bħala assistent. Kien jiddiħaq bih minħabba t-tjubija tiegħu, kien jumiljaħu jeddu u kien ukoll isawtu u jittrattaħ ħażin ħafna. Huwa kellu l-ħsieb li jmur eremit, iżda meta sema bil-Kapuċċini applika biex jidħol għajk magħhom f'Tolentino. Wara li ġie rrifjutat kemm il-darba, il-provinċjal daħlu ta' 16-il sena. Serafim għamel progress kbir fil-ħajja spiritwali iżda ma tantx kien tajjeb għax-xogħol ordinarju li jagħmlu lajkijiet u kien isir ħafna tgergir dwar li Serafin kien bla grazzja femilu. Il-fedeltà tiegħu lejn ir-regola, id-devozzjoni lejn is-Santissimu Sagrament, il-karità lejn kulħadd u l-mirakli tiegħu għamluh maħbub mill-poplu. Għadda żmien twil mill-ħajja tiegħu monastika f'deżolazzjoni interna, spiss anki jiddubita mis-salvazzjoni ta' ruħu. Huwa miet f'Ascoli fl-età ta' 64 sena u 6 snin wara il-Papa Pawlu V ippermetta li jinxtelu il-lampi fuq il-qabar tiegħu. Il-qdusija ta' San Serafim kienet rikonoxxuta minn ħafna. Xi drabi kien skoraġġut minħabba li sħabu l-patrijiet kienu jirridikolawh. Serafin kien jerġa' jikseb il-paċi ta' qalbu u l-perspettiva tiegħu permezz tat-talb. Huwa spjega: Meta dħalt fil-ħajja reliġjuża kont ħaddiem fqir imsejken, nieqes minn kull talent u bla potenzjal. Bqajt kif kont. U dan ikkawża li tant umiljazzjonijiet u ċanfir li x-xitan kien juża dawn bħala opportunità biex iħajjarni inħalli l-ħajja reliġjuża u nirtira f'xi deżert u ninagħlaq fija nnifsi. Jiena intlaqt f'idejn il-mulej u lejl minnhom smajt vuċi ġejja mit-tabernaklu tgħidli biex isservi lill-Alla trid tmuka lik innifsek u taċċetta d-diffikultajiet ta' kwalunkwe tip. Allura jiena aċċettajthom u daħħalt frasi li nitlob ir-rużarju għal kull min ikkawżali l-problemi. Imbagħad smajt l-istess vuċi mit-tabernaklu tgħidli: It-talb tiegħek għal dawk li jimmortifikawk lili jogħġobni ħafna, bit-tpattija għal dan jien lest nagħtik ħafna grazzi. Tassew, li l-ġubijiet li għamel bidejh kienu abbundanti, fil-fatt in-nies bdew jikkonsidrawh bħala qaddis wieħed li jaf ifejja u jipprofetizza. Ħafna mill-patrijiet taw xhieda li wara li kulħadd kien imur fis-sodda kienu spiss jisimgħu lil Serafin miexi lejn il-Knisja biex iqatta' l-lejl f'adorazzjoni quddiem is-Sagrament imqaddes. Serafin darba stqarr li ir-raġuni li kien qatta' ħafna mill-lejl fil-Knisja kien minħabba li fil-kamra tiegħu kien ikun imħajjar biex jaqa' fid-dnub kontra l-kastità, anki fix-xjuħija tiegħu. Ir-reputazzjoni ta' Serafin waslet ukoll għand id-Duka tal-Bavarja u ta' Parma, għand il-popli nobbli ta' Bologna u l-Kardinal Bandini. Biex jiġi evitat li n-nies ibusulu jdejh jew il-libsa tiegħu bħala turija tar-rispett tagħhom, Serafin kien iġorr kurċifiss miegħu u joffrilhom lilu biex ibusuh. Għalkemm kien kważi analfabeta, Serafin kien jitkellem dwar Alla mod aktar eloċenti minn kwalunkwe teologu. Anki l-isqof ta' Ascoli, it-teologu eminenti, il-Kardinal
Girolamo Bernerio talab il-pariri ta' Serafin. Serafin kien awster fil-persuna tiegħu. Darba biss f'ħajtu aċċetta libsa reliġjuża ġdida u għax kien taħt ubbidjenza. Għal 40 sena kontinwi huwa kiel biss soppa jew insalata. B'konformità mal-ispiritwalità prevalenti ta' dak iż-żmien, Serafin kellu devozzjoni personali li qaddes l-akbar ammont ta' qudies possibbli. F'qalbu kien spiss jikkontempla id-dbatijiet ta' Kristu. Imħeġġeġ kif kien bl-imħabba ta' Alla, xtaq anki jxerred demmu għall-imħabba ta' dak li xerred demmu għal kulħadd. Peress li x-xewqa tiegħu li jmut martri ma seħħitx, huwa għamilha d-rawwa tiegħu li jitlob lil Madonna ta' spiss bil-kliem: Om Qaddisa, isma' talbi, dawk il-pjagi qedli f'qalbi, tibnek Ġesu imsalla. Serafin kellu wkoll sens kbir ta' umorizmu. Darba mara staqsitu jekk hi kienitx se twelled tifel jew tifla. Serafin ipprova jevita li wieġeb, imma l-mara insistiet u qaltlu: Kif inkun naf li ma isem nażel? Daħak Serafin u weġiba: L-aħjar li tażel Ursula u sħaba, biex jindika li matul ħajjita il-mara kienet se twelled diversi bniet waħda wara l-oħra. Minn dan kollu li issa sirna nafu dwar dan il-patri sempliċi, nistgħu ngħidu li tispikka fih l-umanità fl-aqwa tagħha. Kien bulid minn ħuh, imbagħad mill-patrijiet, kien jiftaħ qalbu ma' Ġesu, iżom li nnifsu fil-Knisja tul il-lejl għax fiċ-ċella kien jesperjenza tentazzjonijiet kontra s-sitt kmandament, u kien uħobb jiċċajta u jnissel dbissima fuq fom kulħadd. Kien propju it-talb u l-kuntatt fregwenti tiegħu ma' Alla li biddel lil dan il-bniedem imweġġa, umiljat, forsi b'nuqqas ta' maħfra u biħsibijiet ta' vendetta u bħajra għaż-żina f'wieħed qaddis. Mhux talli ma kien baqalu l-ebda xewqa kontra dawk li għaddewh minn din id-dbatija, talli ħareġ minnu karattru umoristiku li jferraħ lil ħaddieħor, x'bidla kapaċi jagħmel Alla fil-ħajja ta' dawk li jfittxuh b'sinċerità u b'ħerqa. U inti tfittex lil Alla bil-ħerqa u bis-sinċerità biex taqsam miegħu il-ferħ u n-niket tiegħek? Tħallih jibdillek qalbek u ħajtek hekk li jfejjaqlek il-ġrieħi li sarulek u jgħinek taħfer u titlob għal min weġġek? Tagħmel kull ma hu possibbli biex tevita li taqa' fid-dnub kontra s-sitt kmandament jew kontra xi kmandament ieħor? Tipprova tinsa lilek innifsek u tkun kawża ta' ferħ fil-ħajja tal-oħrajn li forsi għadhom marfux li l-ferħ vera jinsab biss fi Kristu? Talba. Mulej, il-qaddej tiegħek San Serafin għadda ħajtu fl-ubbidjenza, fis-sempliċità, fis-sawm, fil-penitenza u fil-karità, u kellu wkoll devozzjoni speċjali lejn is-sagrament tal-Ewkaristija u lejn il-Verġni Marija. Għatina li nimitaw l-eżempji sbieħ li tagħna f'ħajtu hekk li naslu ingawduk miegħu fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.